Dawn it-tfal tal-Kulleġġ Marija Reġina ta' San Pawl il-Baħar. Tal-Ispiritu Santu. Amen. Din l-iskola kull filgħodu tilqa' l-itfal bit-talb Ħaqlanna l-grazzja li noħorġu minna. u kant ta' ferħ. Biex nitlu fil-ispirtu tal-Eurovision, it-tfal ikantawna Euphoria, id-diska rebbieħa tal-Eurovision ta' sentejn ilu. Iżda li ma jafux it-tfal huwa, dillum se jkollhom sorpriża. Ara biex tkun surprise kulħadd tiżdi għal għajnek tal-jem. Ekwini, 1, 2, 3. Is-sorpriża se tkun il-band Firelight. Richard it-tfal ta' dan il-kulleġġ iferħu ħafna. Tal-ġen was amazing. Daw tfal. Dew kantaw maħna, which was really nice. Għamilna l-labamba, għamilna. Għamlu zifna, għamlu zifna speċjali. Mela. Wara l-assembly, it-tfal jingħataw iċ-ċans li jiltaqgħu mal-membri tal-grupp Firelight. Min jieħu ritratti, min jiffirma, u dan it-tifel irid joqgħod iddoqq in-noti fuq il-kitarra ta' Tony. Qabel nitilqu, it-tfal ikantawna waħda mill-aktar diski favoriti tagħhom. Roar.